Fra Marco Luzzaco oġi elett bħala logotenent il-ġdid tal-Grammastru tal-Ordni ta' San Juan. Dan wara li fit-tmiem il-ġimgħa li għadda tlaqqa l-Gran Kunsill tal-Ordni Sovran ta' Malta fil-Palazz Maġisterjali f'Ruma. Għal darb'oħra f'okkażjoni rari fi-storja ta' kważi 1000 sena ta' dan l-Ordni ta' Ġerusalemm, il-Kavalliri ma ħatrux Grammastru iżda logotenent fi żmien fejn l-Ordni għaddej mir-riforma kostituzzjonali. Fost it-tibdil propost hemm li eliġibbli għal Grammastru ma jkunx hemm biss iżjed il-Kavalliri professi li ffurmaw parti min-nobiltà, iżda anki Kavalliri professi si oħra jew kavalliri oħra nobli. B'dan it-tibdil allura żewġ kavalliri Maltin fra John Edward Chrétien li huwa kavallier profess iżda mhux nobli u l-Markeżino Daniel De Petri Testaferrata li huwa kavallier mhux profess iżda nobli ikunu eliġibbli li anki jsiru Grammastri. F'Ruma Luzzaco ħal ġurament tal-ħatra tal-Logotenent tal-Grammastru għal sena f'idejn il-Kardinal Elett u Delegat Speċjali tal-Papa Silvano Tomasi. Fra Rui Villa Boas li kien il-Logotenent ad interim libbes l-insinja tal-Logotenent l-Eċċellenza tiegħu Fra Marco Luzzaco. Il-Logotenent il-ġdid tal-Grammastru tal-Ordni ta' Malta u Taljan jiġi minn Papa Paolo VI studja l-Mediċina u jgħod 70 sena. Huwa se jkollu l-istess poteri ta' Grammastru se jidħol fil-kariga wara l-Fapril li għadha miet il-Grammastru Fra Giacomo dalla Torre del Tempio di San Guinetto. Brabta ma dan l-iżvilupp fl-ordni li għandu rabta speċjali ma' Malta, il-Prim Ministru Robert Abela augura lil Fra Marco Luzzaco.